Bejn is-7 u 13 ta' Diċembru li ġej, it-toroq tar-Rabat se jerġgħu jilqgħu il-Villaġġ tal-Milied Natalis Notabilis fil-5 edizzjoni tiegħu. Dan l-avveniment li kien kiseb popolarità kbira fost eluf ta' persuni ma setax jiġi organizzat b'mod speċjali minħabba l-imxija tal-Covid. It-toroq li fihom se jsir in-Natalis Notabilis din is-sena se jkunu mdawlin b'sistema ġdida u l-attività se tkun imżewqa bil-bejħ ta' affarijiet ta' artiġġanat ikel u ħelu tradizzjonali tal-Milied. Natalis Notabilis jiġi organizzat mill-Laqda mhux governattiva bl-istess isem u għal din l-edizzjoni il-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur qed jiffinanzja parti mill-ispiża meħtieġa. Il-Ministru responsabbli Giulia Farrugia Portelli qalet li lan wara l-attività hu nobbli għax se sservi biex jinġabru flus għal karità u biex ikun ikkonservat il-wirt kulturali tagħna fejn jidħlu festi tal-Milied. Suq tal-Milied fuq skala nazzjonali li se jerġa' jkun qed jittella fir-Rabat li se jkun qed joffri mhux biss opportunità lil laqdiet volontarji jagħtu x-xogħol tagħhom u juru x-xogħol tagħhom fil-komunità imma permezz ta' fondi li jinġabru jkunu jistgħu jiġu mejjuna kawżi oħra fil-pajjiż. Fisem laqda Natalis Notabilis, Xarlo Vassallo qal li din is-sena kien hemm rekord ta' applikazzjonijiet biex persuni jieħdu sem fis-suq tal-Milied. Natalis Notabilis ġejna lura, grazzi kbira lill-Ministru Giulia Farrugia, il-Kunsill Lokali tar-Rabat, għax ovvjament mingħajr is-sosten tagħhom l-attività tagħna ma setgħux terġa' tkun possibbli. Nistennukom tkunu magħna mis-7 sa 13 ta' Diċembru fit-toroq tagħna antiki tar-Rabat. Sandro Kraus, sindku tar-Rabat, tenna li l-lokalità rabtija bit-toroq tagħha se sservi ta' palka l-attività li sa mill-bidu tagħha kienet servit ta' attrazzjoni ewlenija tul il-ġranet festivi tal-Milied. U ċertament li anke din is-sena Natalis Notabilis se tilħaq l-aspettattiva li nislet sa mill-bidunet tagħha. Biex isiru dawn l-attività importanti li jkun hemm aktar għajnuniet. Aħna bħala Kunsill Lokali tar-Rabat għenna il-Ministeru għen ukoll u fl-aħħar mill-aħħar iktar ma jkun hemm entitajiet li jgħinu iktar dawn l-attività jkunu ta' suċċess. Nistieden il-poplu Malti u Awċi biex jattendu għal din l-attività li hija tant tal-qalbna.